Il-white paper dwar il-kirjiet li mistennija tiġi ppubblikata fil-ġimgħat li ġejjin ser tkun qed issib bilanċ bejn l-interessi tas-sit tal-proprjetà u min qed jikri fejn iż-żewġ partijiet qed jiffaċċjaw diversi sfidi differenti. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-attività politika fil-Gudja fejn irrimarka li ċ-ċertezza hija l-punt komuni bejn iż-żewġ naħat. Jien irid nifhem li t-tenant il-min jmur jikri minn xi ħadd illi jgħidlek jien ma jistax ikun illi jiġi jħabbat lis-sit ġurnata minnhom u jgħidli mix-xahar id-dieħel ħanirdoppjalek il-kera. Kif jista' jkun? Min-naħa l-oħra jien irrid nifhem lis-sit illi jgħidlek jien bil-fors irrid nagħmel xi ħaġa biex ikolli naqra xaħam. Il-miżura tal-Gvern li introduċi sistema fejn il-kirjiet jiġu ddikjarati bi 15% taxxa minflok tax-xoħra li kienet inġusta waslet biex il-Gvern idaħħal 18 miljun euro li qed jintużaw għal benesseri tas-soċjetà Maltija. Ir-riżultat ta' din il-miżura kienet illi f'daqqa waħda id-dħul iddikjarat minn kirjiet żdied minn 50 miljun għal 184 miljun. 184 miljun. Jiġifieri 130 miljun li pratikament kienu fl-ekonomija sewda issa qegħdin jiġu iddikjarati. Dwar l-ekonomija Maltija, il-Prim Ministru qal li r-ritmu li l-ekonomija kibret bija fl-aħħar 4 snin jisboq kemm kibret f'20 sena sħaħ. Aħna writna sitwazzjoni ħbib tiegħu din qatt ma nixba ngħidha. Illi mhux biss kellna d-dejn, imma aħna kellna sitwazzjoni fejn konna niddejnu biex inħallsu li max fuq id-dejn. Immaġinaw is-sitwazzjoni kif kienet. Mhux biss illi jkollok id-dejn, imma biex tħallas li max fuq dak id-dejn trid terġa' tiddejjen. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal kif dan huwa frott ta' idea li minflok tikkastiga bit-taxxi il-Gvern inaqqas it-taxxi biex jinċentiva lil dak li jkun. Fost dawn hemm l-iskema li toffri sa massimu ta' 25,000 euro lil sidien ta' postijiet battala li huma lesti li jirranġaw din il-proprjetà biex tintuża bħala akkomodazzjoni soċjali. Edna min għandu post magħluq u lest illi jikrieħ brati li niftehmu flimkien bħala gvern lil min ma jiflaħx daqshekk lil dak li jkun nagħtuh 25,000 biex jirranġa il-post u jerġa' jiftħu. Kanna gelgu l-applikazzjonijiet qed jgħiduli. Deħlin applikazzjonijiet li jgħidulek in-nies qed jgħidulek aħna lesti illi nikkollaboraw. U dik hija l-linja li ħankomplu mexxin fuqha. Il-linja illi permezz tagħha ninċentivaw. Fuq l-aġenda tal-Prim Ministru kien hemm ukoll ta' miżuri li tħabbru fl-aħħar jiem fosthom it-trasport b'xejn għall-istudenti fejn l-Istat mhux biss se joffri trasport mingħajr ħlas iżda anke supervizjoni għal dawk l-iskejjel tal-Knisja u privati. U għamel referenza wkoll għal vot li se jittieħed nhar it-tnejn li se jibdel il-Kostituzzjoni biex fl-elezzjoni ġenerali u tal-Parlament Ewropew jivvotaw iż-żgħażagħ ta' 16-il sena.